daqsem baxxi. Inti qed tipprova tagħmel minn kollox. Għandek teżi inti. U qiegħed hawnhekk teżi. Dik it-teżi mhux se taħdem. It-teżi mi vera tira xejn. Jiena it-teżi tiegħi hija li l-kontijiet raħsu li inti u l-gvern tiegħek qollejtuhom il-kontijiet. It-teżi huwa li mitu nies bil-kanser minħabba l-impjanti maħmuġin li kellkom u minħabba l-korruzzjoni. Tużax in-nies bil-kanser biex minn għalik tattakka lill-oppożizzjoni. Tużax in-nies bil-kanser. Kun daqsxejn ta' ħarira sensittiv. Tużax in-nies bil-kanser biex tagħmel kapital politiku minnu. Missek tistħi. Missek tistħi. Dawn huma x-xeni li spikkaw fil-Parlament l-erba' wara nofsinhar b'Konrad Mizzi jgħajjat u jagħmel l-istorbju biex jevita milli jwieġeb id-domandi dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Brian Tonna, Keith Kembri u Jorgen Fenech fost l-oħrajn. Melvin tew ma tafu. Titkellmu fuq il-Fenton. Ma nafux. Ma tafux, ma ħadx li-tratt miegħux. Ejt li kemm darba. Ma ħadx li-tratt. Ħadd ritratti ma' Melvin Tonna li nagħta Phantom job? Jiena mhux qiegħed biex nirrispondi. Fuq l-Electrogas nirrispondu. Melvin Tonna qas nafu. M'hemmx li-tratt miegħu żguru. Hija din l-aħħar minn sensiela twila tal-laqgħat fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li fihom l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi baqa' ma wieġeb għall-ebda domanda dwar relazzjonijiet li kellu qabel sar Ministru ma' persuni li ddeċidew għand min imur il-kuntratt tal-Electrogas. Next question. Keith Kembri, taf minnu Keith Kembri? Keith Kembri semmi fil-rapport tal-awditur. Keith Kembri taf minnu, mela biex semmi fil-rapport tal-awditur biex semmi Keith Kembri. Jien taf minnu Keith Kembri. Kif sir tafu l-Brian Tonna? Jiena mhux qiegħed biex nirrispondi fuq Brian Tonna, jien qiegħed biex nirrispondi fuq Brian Tonna huwa membru tal-Evaluation Committee. Saqsini fuq ir-rapport, imma fejn jissemma li jiena Brian Tonna huwa fil-rapport. membru fuq l-Evaluation Committee. Jien qed insaqsik, inti lil Brian Tonna, kif sir tafu u kif spiċċa membru tal-Evaluation Committee. Inti taf għax kemm titlob lill-membri Qed tal-Steering insaqsi Committee lilek, għandek mhux- il-minuti, l-Steering Committee approva l-kompożizzjoni. F'din l-aħħar seduta tal-PAC Konrad Mizzi kellu aktar għajnuna mis-soltu għaliex il-web tal-grupp parlamentari tal-Labour Glenn Bedingfield ħaħsib li jaqbeż għall-eks kollega tiegħu f'kull ċans li kellu. Ma xedx qoddam kif qed tgħid inti. Jekk qed tgħidek qed tikdeb, jekk ma tġiblix il-dokumenti, jekk ma tġiblix il-dokumenti li qed jgħidlek, allura inti qed tikdeb. Inti se tirreżenja issa, m'għandekx raġun. Se tirreżenja. Insibilek ukoll u nġibu l-Keith Kembri u jkollu jirrispondi wkoll. U mbagħad tara x'tagħmel. Alla jrid iġibu l-Keith Kembri wkoll. Tajb, mela. Din id-darba wkoll wieħed mill-avukati ta' Konrad Mizzi ħaħsieb li jżomm il-mikrofonu tiegħu mixew l-uffiċin tiegħu biex jgħin fl-istorbju li beda jagħmel l-eks deputat mexxej tal-Labor. Jekk tiġi għandek it-teżi u bil-mistoqsijiet tiegħek U diġà dik il-konklużjoni tiegħek. mhux objective. Xejn mu objective dal-kumitat. Ejja xejn mhu objective. Everything is subjective. Kompli wieġeb, Jiena mhux kompli qiegħed wieġeb. biex inwieġeb affarijiet subjective għax objective huwa sì, candid, mhux disinterested, dispassionate, ta' equal, equitable, even-handed, fair, impartial, indifferent, just, non-partisan. Isa qed tibgħatxi messaġġ xi ħabibi. Unprejudiced. Kif qed titkellem isa qed tibgħatxi messaġġ xi ħabibi. Filwaqt li kull membru tal-PAC pparteċipa b'xi mod min biex isaqsi mistoqsijiet leġittimi u min biex itellef, f'din il-laqgħa partikolari il-Ministru Clayton Bartolo għal kontra tas-soltu ma lissinx kelma. Dan għamlu fid-dawn tal-pressjoni kbira li qed jaffaċċja minħabba l-manuvri li nqabad fihom flimkien mas-segretarja tiegħu Amanda Muscat kif ukoll in-nefqa bombastika tal-Malta Film Awards. Intant fil-waqt li Konrad Mizzi fl-aħħar xhur ħarab mill-mistoqsijiet billi ma marx għall-PAC billi telaq il-barra billi jagħmel kważi 10 sigħat ta' oral presentation billi staħba wara r-ruling tal-Speaker u aktar illum Mizzi ħarab ukoll billi inħeba wara l-kelma oġġettiv li juża kemm il-darba u li anke ħalħin biex jagħti definizzjoni tagħha. No leading questions. Qabel No, sir. objective has to be not passionate, honorable. Yes. Chill. Yep. Ejja. F'seduta oħra li fiha għal darb'oħra fakkarna kif il-kabinet kollu kien jaf bid-dettalji kollha tad-deal skandaluż tal-Electrogas. Jiena week in, week out, konna ti update il-kabinet, għax kienet jiġri. Il-kabinet kien jaf kollox li għaddej. Bħalma dejjem tajjeb. Konrad Mizzi mistenni jerġa' jidher quddiem il-PAC l-erba' li ġej fis-satejta wara nofsinhar.